Diversi reazzjonijiet feġġew madwar id-dinja sportiva tal-futbol hekk kif 12 il-klabb Ewropew ħabbru twaqqif tal-European Super League. S'issa 12 tim ħabbar li se jieħu sehem f'din il-kompetizzjoni li huma Manchester United, Liverpool, Real Madrid, Barcellona, Inter, Milan, Juventus, Manchester City, l-Arsenal, iċ-Chelsea, Tottenham Hotspurs u l-Atletico Madrid. S'issa timijiet bħal Bayern Munich, Borussia Dortmund u Paris Saint-Germain għadhom ma ħabbrux li se jeħdu sehem f'dan il-kampjonat. Din il-kompetizzjoni se tibda tintlab f'nofs il-ġimgħa u se tkun immexxija mit-timijiet li daħlu għal dan il-kampjonat. Fi stqarrija kmieni it-tnejn filgħodu intqal kif dawn il-12 tim se jiddiskutu flimkien mal-UEFA u l-FIFA sabiex isibu l-aħjar soluzzjoni għall-isport tal-futbol. Il-klabbs Ewropej qalu kif din il-kompetizzjoni se tibda mill-aktar fis possibbli u dawn il-klabbs se jingħataw $3.5 biljun sabiex itaffu mill-effett tal-pandemija. Il-Bank Amerikan JP Morgan ikkommetta diġà madwar $5 biljun għal dan il-proġett ġdid sportiv. Dawn it-12 tim li huma meqjusa bħala fundaturi ta' dan il-kampjonat qablu li dan ikun magħmul minn 20 klabb Ewropew. B'dan se jinkludi 15 klabb fundatur u 5 klabbs oħra li jikkwalifikaw għaliha. Il-kompetizzjoni se tinqasam f'żewġ gruppi ta' 10 timijiet il wieħed li se jilagħbu kontra xulxin f'darhom u barra minn darhom. Wara li jintemm dan l-istadju, 4 timijiet minn kull grupp se jikkwalifikaw għal fażi li jmiss sakemm imorru għan knockout sakemm iwassal għar-rebbieħ. Din it-tħabbira ġabet ir-reazzjonijiet fosthom bosta kontra dan il-kampjonat. Fi stqarrija konġunta bejn il-UEFA flimkien mal-Federazzjonijiet tal-Futbol tal-Ingilterra, l-Italja u Spanja intqal li se jittieħdu passi kontra t-timijiet li se jiffurmaw parti minn dan il-kampjonat. Il-FIFA ħadet ukoll pożizzjoni b'saħħitha kontra din il-kompetizzjoni fejn iddikjarat li kull plejer li se jieħu sehem fiha jista' jitwaqqaf mill-liela fit-tazza tad-dinja. Il-President tal-UEFA, Alexander Ceferin, ikkundanna din il-proposta. Bħal FIFA, il-President tal-UEFA qal li l-plejers li se jilagħbu f'dan il-kampjonat mhux se jitħallew jilagħbu man-nazzjonal fosthom fit-tazza tad-dinja u l-kampjonat Ewropew. It-tmexxija tal-kampjonat Ingliż mistennija tiltaqa' tlieta filgħodu sabiex tiddiskuti dawn l-aħħar żviluppi. Il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea, Margaritis Schinas, spjega li dan il-kampjonat propost imur kontra l-valuri Ewropej. Intant, bosta plejers ukoll rreaġexxew bil-qawwa kontra dan il-kampjonat fosthom l-ex-captain u d-difensur ta' Manchester United, Gary Neville, li ħassu ddiskustat. But I've lost faith in the ability of the organisations in this country to be able to make sure that football is fair and balanced and it's right. It's gone beyond. It's now gone beyond. And I've been, for the last 12 months, part of a group that have called for an independent regulator to protect football from itself. We have to protect football from itself because we've got imposters that are coming in to own clubs in this country. Il-Prim Ministru Ingliż Boris Johnson u l-President Franċiż Emmanuel Macron ma qablux ma' dan is-Super League. Filwaqt li f'Malta President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol Bjorn Vassallo ukoll wera tħassib tiegħu x'jistgħu jkunu r-riperkussjonijiet għall-futbol anke dak Malti. Il-ġurnalist sportiv Clinton Buħaġar spjega li permezz ta' din il-kompetizzjoni diversi partitarji ingħaqdu flimkien fi ġlieda kontra dan il-proġett. Xaħġa tal-iskantament, jew iktar minn xaħġa tal-iskantament, u għet irrit jara għal xiex tħabbret fil-żmien li tħabbret, għaw minn ħada kontra dawn il-klabs għalix mux ikunu sensitibli bizzejiet minħabba ċirkostanzi li għaddejn fid-dinja, il-pandemija li affettwat ukoll l-sport b'mod partikolari il-futbol. Il-ġurnalist sportiv ta' One għalmana kif din it-tħabbira ġiet fl-istess ġurnata li l-UEFA ħabbret riforma ġdida fil-UEFA Champions League. Hekk kif minn 3 snin oħra din il-kompetizzjoni se jkollha 36 tim flok 32.